Waqt żjara fil-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija f'Tabigi l-Kalkara, Joseph Muscat esprima l-impenn tal-Partit Laburista biex tikber l-innovazzjoni f'pajjiżna. Il-mexxej Laburista ntlaqa miċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Jeffrey Pulicino Orlando, u mal-Viċi Chairman Nicolas Sammut li spjegaw dwar ix-xogħol li qed isir bħalissa. Joseph Muscat qal li huwa tajjeb li wieħed ikompli jibni fuq il-potenzjal li jeżisti. Fl-istess waqt saħaq fuq l-importanza li tonqos il-burokrazija fis-settur, speċjalment fejn jidħlu l-fondi tal-Unjoni Ewropea. Il-mexxej Laburista li kien akkumpanjat mid-deputati Chris Cardona u Owen Bonnici qal li jekk kemm il-darba jsir l-investiment, jeħtieġ li pajjiżna jkollu mekkaniżmu biex il-prodott Malti finalment jasal f'suq kompetittiv. Din iż-żjara tikkonferma l-fiduċja li għandu l-Partit Laburista f'istituzzjonijiet bħal dawn, nemmnu li jekk bżonn iżjed riċerka, innovazzjoni u iżjed xjenza, nemmnu wkoll irridu naraw l-industrija x'għandha bżonn u l-pajjiż x'jista' joffri u jgħin lill-industrija biex tkun iżjed kompetittiva. Joseph Muscat qal li l-Gvern ġdid se jkun qed joħloq fond konġunt bejn is-settur pubbliku u l-privat biex proġetti innovattivi jkunu jistgħu jingħataw spinta l quddiem. Aħna ġejna hawnhekk għax nemmnu illi dan is-settur huwa l-futur. Nemmnu li r-riċerka u l-innovazzjoni hija dik li ħatwassal biex Malta tkun suċċess. Aħna nemmnu f'das-settur u ħankomplu nivestu fih. Joseph Muscat faħħar in-numru ta' nisa li jaħdmu fil-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija u qal li dan jawgura tajjeb. Fi kliemu din hija riflessjoni ta' kemm in-nisa huma lesti li jkomplu l-karriera jekk il-Gvern joffri strutturi li jinkoraġġixxu aktar flessibilità.